Mhux se ngħidilkom saħħa. Mhux se ngħidilkom saħħa. Ħa ngħidilkom ħaġa biss. Narakom u narakom. Grazzi minn qalbi. Fl-aħħar diskors tiegħu bħala deputat mexxej tal-affarijiet tal-partit l-avukat Tony Abela jiddeskriva l-esperjenza tiegħu fih dan l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Esperjenza li fisser bħala waħda mibnija fuq żewġ pilastri ewlenin, il-lealtà u l-għaqda. Għalli dawn huma l-istess żewġ elementi li għandhom juru id-delegati tal-partit. Però qatt nerġa' ngħidilkom u qatt m'għandi jidħolkom f'moħħkom li meta tħossukom minn weġġajn jew ma ħadtu xi ħaġa, intom tajdu issa naqbżu x-xadba ħammorru ngħidu dak li nafu. Għax dak huwa l-ikbar żball li persegwitakom għal-pija ta' ħajjitkom. L-għaqda hija l-aktar ħaġa importanti. Kien diskors li matulu Tony Abela għamel sensiela ta' ringrazzjamenti lil bosta persuni li ħadem mill-qrib magħhom fl-aħħar snin, mill-Prim Ministru sal-volontira li jagħtu semhom lejn il-Partit Laburista. Tony Abela mill-appell lil dak li se jkun id-deputat mexxej tal-partit minn floku biex jibqa' jaħdem mill-qrib ma' sezzjonijiet differenti fih dan il-partit. Tony Abela li kien nominat biex jibda ħidma ġdida fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri stqar li tmun li se jgħaddi lis-suċċessur tiegħu huwa bażi biex il-partit jissaħħaħ. Jiena qissu x'intom qishom lili. Fdajtuli tarbija f'idejja. Tajjeb, tarbtuli tarbija f'idejja. U dit-tarbija se ngħaddiha nerġa' lura. Lilkom aħjar milli sibta. Aħjar milli sibta. Ma naqtawx qalbna